Alright, mela. Nibdew il-countdown u bil-wieqfa l-aħwa. Ħalli nibdew. Mela. 5, 4, 3, 2, 1. Halleluja, glorja lil Ġesu. Nilqawkom magħna aħwa. Nilqawkom magħna llejla, intom li tinsabu anka ġo djarkom. Nispera li intom lesti wkoll għall-kelma kif huma lesti l-aħwa biex nirċievu dak li l-mulej jkun prepara lina biex flimkien nikbru, nissaħħu u nqawwu qalb xulxin biex inkomplu nimxu l-qudiem u qatt ma mmorru lura. Grazzi Ġesu. L-ewwel u qabel kollox nixtieq nirringrazzja lil pastors, Pastor Mariella kif ukoll il-Pastor Gordon illi tawni din l-opportunità li nista' nixxerja l-messaġġ magħkom. U grazzi wkoll lill-mulej illi kull darba li jgħiduli biex nipprepara xi ħaġa u jkun lest biex juża l-Ispiritu Santu biex iwassal il-messaġġ dak li fl-aħħar mill-aħħar u jrid li jagħti lill-Knisja. Tajjeb. Ħanerġgħu nagħmluna exercise, nixtieqkom terġgħu tqumu bil-wieqfa. Ħalli niċċaqalqu naqa' xejn. Nixtieqkom taqbdu x-xabla f'idejkom. Illa li dik hija importanti. Ħares madwarek, ħares lejħutek. Ftakar kemm għandek aħwa, ftakar f'liema familja tefak il-mulej, u ftakar kemm hawn nies iħobbuk. Jiġifieri li kemm intix waħdek. U inti li inti għad id-dar, illum qed titlef l-opportunità li tara lil ħutek hawn. Jiġifieri darba oħra prova titlifix u ejja ħalli tirċievi l-istess affarijiet li ħankunu qed nirċievu hawn. Amen, għalkemm il-mulej xorta jaħdem id-dar illa lix il-mulej mhux jagħtaw biss imma huwa omnipotenti u qiegħed kullimkien. Sakemm inti tistiednu biex jiġi u ħajjiġi. Tajjeb, mela nollu l-kelma l fuq. Mulej Qaddis, nirringrazzjawk mulej li inti tajtna din il-kelma Mister Qaddis. Aħna nemnu li din il-kelma hija kelmtek, Mister Qaddis, li mi ħatintem qatt mulej. Li kull men fija huwa l-verità, Missier. Li kull men fija inti twettqu u ġew wettaqtu. U aħna nemnu minn Ġenesi sa Apokalissi, kull kelma li ħarġet minn fommok mulej. Niddikjaraw kull kelma fuqna f'isem Ġesu Kristu law miktub biex inkomplu nimxu wara dik il-blata li hija int Mister Qaddis. Ma mmorru qatt lura mulej, imma ħammorru biss il-qudiem mulej. Illa għaliex inti tajtna x-xabla Missier li qudiem din ix-xabla u dak l-isem ta' Ġesu Kristu. Kull arma tal-għadu trid tmil u titlaq minn ġoħajjitna imma tirrenja biss il-qawwa u l-glorja tiegħek għal glorja ta' dejjem tiegħek Mister Qaddis. Amen. Halleluja. Ejja npoġġu waħwa. Bħala messaġġ meta saqsejt il-mulej fuq xtaqni li nitkellem kienet xi ħaġa li ma li ħadd it-titlu sorprendejt ruħi bih għaliex ħafna drabi dawn l-affarijiet ma nqisuhomx illa għaliex forsi noħduhom for granted kemm huma importanti, imma l-ewwel ma tibda biha dil ħaġa biex tibda triq tiegħek mal-mulej fil-verità. U t-titlu tal-lum jismu l-qalb ħelwa tas-servjent. L-ikbar servjent li qatrat id-dinja ħalla l-imperu tiegħu, ħalla kollox warajh, niżel u għammar mal-bniedem li fl-aħħar il-bniedem anka wasal jirriġettaħ li qatlu. Qed nitkellem għal Ġesu, tajjeb, illa għaliex Ġesu kien dak il-bniedem huwa wieħed mill-iktar nies li serva lil din id-dinja għala. Illa għaliex jekk inħarsu minn fejn kien għal fejn ġi, ħalla kollox. Il-missier għalina ta' kollox. Ma ħallix biċċa waħda nieqsa. Kollox. Għalhekk f'Ġon 3:16 l-Iskrittura tgħidlek li jekk Alla ħabba lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex iservi lilna. Li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih
isalva u jkollu il-ħajja ta' dejjem. Mingħajru il-ħajja ta' dejjem fis-sema m'intix ħatara. Illa għaliex l-uniku triq tas-salvazzjoni huwa Ġesu. Waħdek mhux ħatasal. Issa Ġesu werina l-umiltà tiegħu illi għalkemm kien għalliem ħadd ma kien jgħajjatlu ser jew teacher. Għalkemm kien re ma ġiex bil-kuruna fuq rasu tad-debb. Ma ġiex liebes l-isbaħ il-bies. Bħalma re, bħalma ħanarawh ġej issa. L-abjad tiegħu m'hawnx abjad bħalu. Ma ġiex hekk. Imma ġi fost nies illi ħafna minnhom kienu tilfu il-kontabilità xi jfisser Alla f'ħajjithom. Warbuh u rriċettawh. Illa għaliex bdew idaħlu anke reliġjonijiet oħra f'ħajjithom. Nesew bliema mod Alla mexa fit-Testament l-Antik. Bħalma aħna xi kultant ninsew kemm il-pastors tagħna jagħmlu għal din il-Knisja. Għalkemm huma l-pastors huma jservu fil-Knisja. L-iktar li jservu fil-verità huma. Għaliex? Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-faċċata tal-Knisja l-ewwel ma jidhru huma. Ullum għandna il-Pastor Manjella waħda li sservi wkoll. Għaliex? Għalkemm forsi ma tidhirx bħalma daqskemm jidher il-pastor, imma għadkom ma tafux kemm isservi mod iktar. Illa li xi tkun is-sapport u l-blata għall-pastor. Biex u jkompli miexi l-qoddim. Bħalma jiena isservi għamijaj l-istess il-mara tiegħi. L-istess mod li jrid Kristu fi żwieġ. L-raġel iservi lil-martu bħalma martu sservi lil-żewġa. Għaliex? Illa għaliex huwa importanti li inti waħda mill-affarijiet li jgħinuk timxi l-qoddim huwa li taraf minn fejn tibda u fejn tibda ħallik tibda billi-sservi. Illa għaliex hu li kellu kollox, serva hu l-ewwel. Timmaġina inti re li jinżel u jibda jaħsillek saqajk? Pjuttost ħafna kif nafuhom, pjuttost huma l-iskjaf li jkun qed inaddaf saqajn ir-re. Li kważi jkun stmat zero. Dan Alla li għal ħafna kien ifisser zero, niżel iservihom, niżel jaħsillhom saqajhom l-apostli aħwa. Lil dawk l-istess bħal Pietru li kien ħajjeġdu 3 darbiet. Ma provax jiksillu saqajh tal-li ħajamel hekk, imma ħasillu saqajh. Il-Ġuda aħwa serva lil-ladu li fl-aħħar mill-aħħar kien ħajwaslu għal-mewt. Ħasillu saqajh. Ma għadx jgħid ma rridx għax da fl-aħħar mill-aħħar ħajitradini, ħajitfani fuq salib għal ftit flus. Jien hekk niswa ftit flus. Ma għamilx dan. Imma x'għamel? Xorta waħda serva. Jekk inti titkompli tikber fil-ħajja tiegħek tal-Kristjaneżmu tiegħek mal-mulej, waħda mill-affarijiet importanti huwa li sservi ġo din id-dar. Fejn fl-aħħar mill-aħħar Ġesu tefak bħal tarbija, dħalt kważi arwin, u Alla jibda jlibsek bil-mod, sakemm fl-aħħar ikollok ix-xogħol bl-uniformi tiegħek. Li fl-aħħar mill-aħħar hija l-armatura. L-armatura f'Efesin 6. Inti tibda tibni l-armatura mhux mal-ewwel ġurnata li tidħol, għax inti tkun għadek baby. Ikollok bżonn tiekol, ftit tibda timbena. U tibda sservi u tibda taqdi. U intu sservi u taqdi, il-mulej matul dak iż-żmien ħajkabrek. Ħajkabrek illa għaliex f'kull ħaġa li int ħasservi tibdix tippanikja għax tibda tiġi attakkat. Bil-fors. Għax once li inti sservi fid-dar tal-Alla,
l-offiża ħad tipprova tiġi. M'għandix aptit ħad tiġi. Nuqqas ta' ħeġġa tibda ġejja. Imma inti dik tittalibha u tagħmel dak li hu xogħolok, li hu postok. Għaliex? Illa għaliex kull parti tal-ġisem hija importanti. Imma ħsara hija għaliha jekk tieqaf tiffunzjona. Illa għaliex permezz ta' waħda il-ġisem kollu jista' jimrad. Mhux biċċa minnu ta' kollu. Jekk ċellola waħda joġoba tagħmel stop, il-ġisem jibblenkja. Għaliex? Għax huwa kollu bżonjus. Huwa kollu ħaġa waħda li fl-aħħar mill-aħħar jifforma l dan il-ġisem. Li jagħti motivazzjoni l dan il-ġisem għalfejn jiċċaqlaq, għalfejn jimxi, għalfejn jitkellem. Għandu power source li huwa n-nifs talla. In-nifs talla li huwa minn fuq f'dak il-ġisem biex dak il-ġisem jgħix. Dan Alla għadu jservi sal-lum, kull jum, itik is-saħħa biex tqum, itik is-saħħa biex fih tistrieħ, itik is-saħħa biex fih tfiq, itik is-saħħa biex fih tinħeles. Mela dan li hu stess Alla li qed iservi lilek, kif inti tista' qatt ma sservix lilu? Kif nista' nservih jien? Il-mamma mija kemm hemmx tagħmel tid nibdew. Għandna saqda għaddejjin. Ibda l-ewwel pass. Mur ibdejt x'għamel miegħek Ġesu. Mur ibdajt imbarra x'għamel miegħek Ġesu. Ġesu hekk kienet jagħmel. Kienet iservi billi jmur u jwassal is-saltna lill-poplu u li minn wieħed marru eluf warajh. Ġesu kien xef wassillhom l-ikel tmaħħom il-poplu, ma għallihomx bil-ġuħ. Kien ikun hemm bżonn li tistrieħ, mela ma jkunx hemm bżonn tistrieħ, Ġesu straħ ukoll. Ġesu straħ. Meta kienu fid-dajsa fil-Maltem, Ġesu kien ried. Kienet jistrieħ. Ma qatx igerger x'inqajmuh, ma qallhomx ħalluna ħanistrieħna oħra. Imma qam għax sema lajta tagħhom. Qam kelma waħda. Siket dak kollu li kien hemm madwaru. Li kienet jiġri, li kienet joħloq kajos. Mela inti madwarek qed tara kajos jinħalaq, qed jibda jiġru affarijiet madwarek li jisek m'intix tara kontroll fuqhom, x'għandek tagħmel? Qum! U għamel bħalma tgħidlek l-Iskrittura, għax hemm miktub, hu awtorità. Ma jfissirx li għax inservjent m'intix importanti ta'. Ella għaliex, meta inti titċekken, Alla jollik. Tippruvax tola għax tissabbat. Tiftakru x'ġaralu d-demonju? X'għamel? Mela dan kien iservi fis-sema. Kien iservi bħala mużiċist. Minnu kienet toħroġ il-mużika huwa miexi. Dawl kull imkien, ma kellhom bżonn power station ħabba fih. La kellhom gas, la kellhom kontijiet, ma kellhom xejn, kull fejn imur jixal id-dawl. Laqqa switches ma kellhom. Taż-żaba fallew hemm fuq. Ma kellhom bżonn xejn. Bih kien hemm id-dawl u Alla kien jitpaxxa bih. Imma darba minnhom Alla fih ra xi ħaġa ħażina tibda tinbet. F'daqqa waħda ma baqax ipoġġi lilu nnifsu dak is-servjent. F'daqqa waħda rrid jieħu post dak il-kreatur li fl-aħħar mill-aħħar il-kreatur qed iservi lilu. Għax il-fatt li jien nara l-Alla u kollha li Alla tiservina x'qed nara l ġubijiet sbieħ. B'dak biss ukoll qed tiservik Alla. Ħaseb wara li tik in-nifs ta' kuljum. Mela dan id-demonju, dan ix-xitan, meta rajek tinsew x'għamel. Għal-bidu kien orrajt, kien servjent, kulħadd kien jarah bħala wieħed mill-isbaħ anġli. Kien b'saħħtu. Imma meta bdiet ġejja dik il-gburija, meta bdiet ġejja dik ir-rabja li jsidu, x'ġaralu? Mhux talli waqa'. Talli l-ewwel nies ħada kontra l-anġli l-oħra li ma qablux miegħu. Imma kien hemm xi anġli msieken li ħasbu li dan seta' jwettaq dak li kienet jgħid.
li seta xi darba jieħu post il-Kreatur. Isek qed tgħid inti xi darba taħdem sodda u flok int torqod is-sodda, s-sodda torqod fuqek. L-istess mod prova jagħmel ix-xitan. Il-qereq ta' kelma waħda waslet biex dawn jerqu miegħu. U hekk jiġri lilna jekk aħna stess li nkunu qegħdin inservu f'din il-Knisja, tikbrinna rasna u ninsew minn tagħna dik l-awtorità biex inservu f'dik il-Knisja li huma l-pastors u tibda tikbrinna ras nissa. Għax jgħid ċemplulek il-pastors, ċemplulek il-pastor Maljella, ċemplulek pastor Gordon, jgħidlek isma' brother, dik tagħmilix tax ma tantx tidher tajba, jew isma' mhux għalissa tina oħra ċans, issa u inti f'daqqa waħda tgħidlu isma' jien naf x'qed nagħmel ta' ħalli f'idejja tindaħalx, naf immexxi jien. F'daqqa waħda inti qed tagħmel l-istess pass li jagħmel ix-xitan. U oqgħod attent. Għax jista' jkun li minn servjent tispiċċa skjaf. Skjaf ta' dnub. Skjaf tal-mibeda. Skjaf tal-gideb. Illa f'daqqa waħda inti tispiċċa tkaxkar ċorma nies miegħek. Speċjalment dawk li jkunu qegħdin jaħdmu miegħek. Bħalma ħafna drabi jiġri. Inti għax tkun qed tieħu ħsieb dal-ministeru tkun qed isservi fih tagħti qalbek. Serraħ moħħok lid-demonju minn kollox ħajamel biex iġielek tieħu l-kburija l-ewwel. Iqpa' umli. Poġġi lilek innifsek daqs l-oħrajn. Ma jfissirx għax il-pastor qallek ħsieb u jfisser li inti l-daw tarhom dubbin. Inti bqajt bħalhom. Id-differenza li għandek differenti hija l-kontabilità. Kontabilità qudiem il-pastor u qudiem Alla. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-pastor huwa r-raj. Għalhekk għażel lilu Alla. Għax jaf bihom it-tnejn kemm bil-pastor Gordon, kemm pastor Maljella din il-Knisja tista' timxi. Ma żilnihomx aħna. Alla żilhom. Aħna ċċettajnihom bħala l-missier u l-om spiritwali tagħna. Mela jekk daw huma l-omu spiritwali tagħna bħalma aħna nirrispettaw lill-familja tagħna lill-omna u l-missierna d-dar, irridu nagħmlu bl-istess mod lill-omna u l-missierna spirituali hawn. Inservu naqdu magħhom. Inti meta tkun id-dar, jekk almenu jiena kont nagħmel l-ommi u l-missieri kont ngħinhom. Kont inservi fid-dar, għaliex le? Orajt, forsi ma kontx nagħmel kollox. Imma kont inservi wkoll. Allura aħna li qegħdin hawn għax ma ngħinux lill-om u l-missier spiritwali tagħna biex anke huma jkollhom anke lihom serħan il-moħħ. Iħossuhom komdi li jafu li f'dak il-ministeru hemm dak il-brother qed jieħu ħsieb u jafu li dak ix-xogħol qed isir. Imma mhux tibni imperu għalik. Tibni ebda imperu ieħor. Ħarsu x'ġaralhom in-nies ma' Mosè. Wara li ħarġu minn dak il-jasar kollu. X'ġaralhom daw? Wara li Mosè tela jitkellem mal-mulej. X'ġaralhom? Għax hu tela f'daqqa waħda daw nesew dak kollu li jagħmel Alla. Nesew minn fejn ħariġhom, nesihom minn fejn mill-liema mod ħelishom. Li talla kif ħadmet biex il-Farauni rattab qalbu, nesewa kollha. Ħaduha kontra Mosè. Wara x'ġaralhom għax ħaduha kontra Mosè. Ħaduha kontra Alla. Ups. Ġifrin jekk noħodha kontra l-pastor qed noħodha kontra Alla. Watch out, għax bħal mamlu dawk tagħmel int. History repeats itself. Id-demonju jafek. Jaf id-djufija tiegħek u sarraħ moħħok li ħajjiġi biex jaktivate jaħħielek. U ilek kemm ilek, issa ilek x'ġimgħa, ilek xar snin, ilek ma tagħmilx differenza. B'saħħtek kemm int b'saħħtek għandek bżonn l-umiltà. Għandek bżonn li tbaxxi rasek. Għandek bżonn titgħallem tgħid yes and amen. Fl-aħħar mill-aħħar, jekk min qed jiggwidak qed imur ħażin, sakemm mhux qed imur kontra di. Inti segwi dak li qed jgħidlek. Imma once li jikser din, tinsewx li dal-bniedem huwa uman. Mela l-ewwel għandek tagħmel mur fuq u kellmu. Mhux tgħid lill-Knisja kollha tal-ewwel. Mur fuq u kellmu. U rieħ fejn inti rajt il-ħaġa li mhix miktuba fil-kelma u qed jgħidlek biex tagħmel.
Fittex xi ħadd li huwa fdat wara jekk dan għadu ma semax minnek. U mur ma dak il-persuna, mhux ma' kulħadd. Għax jista' jkun ħanini sejjer żbaljat intu ma tafx. Għax dieħla lejra fik. Mela qabel naffeċ, nfittex il xi ħadd li missieri spiritwali u ommi spiritwali għażlu li jafdaw. Mur miegħu u kellmu. Ngħidu kien il-pastor li għamel hekk. Da mhux uman ukoll. Pastor Marjella mhux umana wkoll. Mhux bħalna nisbaljaw. X'differenza hemm ma? Li nisbalja jien li tisbalja l-pastor. Xejn differenti. Għax fl-aħħar mill-aħħar bħalma miet għalija Ġesu, miet għalihom. Bl-istess mod. Huma iktar għar minna msikin għax għandhom responsabilità quddiem Alla iżjed. U ovvjament l-għadu ħajattakom iżjed. U di rridu napprezzawha aħwa ta'. Di rridu napprezzawha ta'. Il-mod ta' kif iservu huma rridu nibdew napprezzawh. Għalhekk il-qalb ħelwa tas-servjent hija sabiħa. Illa lix meta inti tibda tapprezza dak ix-xogħol, meta inti tibda taraf dak ix-xogħol, inti bla ma trid minnek tibda ħirġa l-imħabba. L-istess imħabba li ħarġet minn Ġesu. U jekk reġa' żbalja, mur ma' tielet persuna bħalma tgħidlek l-Iskrittura. U jekk huwa bniedem Alla żgur ħajjifhem. Li m'għandix dubju mill-ġenituri spiritwali tiegħi li huma hekk. Għax kieku ma niġix. U li kieku din il-Knisja ma timxix. Għax l-ewwel ma juża l-missier hija r-ras. Mbagħad jibda niżel fil-ġisem. Kif taħsbu li qegħdin nikbru aħna? Għax ġast tiġi River of Love? Għax ġast l-erba' jew is-sibt attendejt u smajt messaġġ? B'hekk qed tikber. Qed tikber għax il-Knisja hija sana, għax il-pulptu huwa san, għax il-kelma minn dal-pulptu ħirġa. Is-servjent tal-mulej qed jagħmel xogħlu, qed jaqdi, qed iservi, qed iwassal. Waqt li hu stess qed jiġi attakkat. M'għandekx messaġġ preparat. X'ħad tgħid? Mhux żgur għandek kwarta tgħid. Imbagħad tirrealizza li dak li takaw għadek aqas biss bdejtu. U di għadna niddiskutu fuqha jien u l-mulej. X'bajt ngħidlu taħli xlinka? Imma ma jridx jisma' m'hemmx tagħmel. Imma għalhekk sabiħ li sservi aħwa. Bħalma l-mulej jtik l-opportunità, ħuda, ibda billi twassal il-messaġġ il dawk in-nies li hemm minn barra. Ibda billi ġol knisja tfittex il-ġodda. Hekk tisservi wkoll li tfittex il-ġodda u ttihom l-opportunità li jisimgħu dak li għamel Kristu miegħek. Jien li kieku ċertu aħwa ma rajthomx iservu, forsi llum minix jagħtaw. Kemm il-darba semmejta u nerġa' nsemmiha, wieħed min-nies li jindem rajtu jiservi u affaxxinajt ruħi kien Marju. Mill-bidu net dejjem rajtu jiservi, dejjem rajtu jaqdi. Ma niddejjaqx infaħħal l-aħwa. Bħalma nara li l-kantanti kollha jfaħru lil mulej qegħdin iservu l-Alla. Jiġu qabel, jippreparaw. Iħejju it-triq għal-kant biex idaħluna fil-preżenza miegħu. L-għaxers min ġina għadda fil-ħodu. Daw affarijiet li ma narawhomx. Imma huwa x-xogħol tas-servjent li qed jiġi hawn jiservi biex dan Alla jieħu l-glorja li jistħoqlu. Nistgħu nagħmlu iżjed ħafna. Biżżejjed qatt. Għax għal-Alla qatt mu ħajjieqaf jgħidlek li ħantik xi ħaġa u daqshekk ħajjeqpa jgħidlek iqpejja ħaneqpa antik. Imma mu ħantik xejn li int ma tiflaħx għalih. Ħafna nies jippretendu ministeri li huma mhumiex lesti għalihom. Trid tkun pastor? Les li tiġi ġudikat. Les li titfa' sidrek quddiem il-Knisja. Les li meta xi ħadd fil-Knisja jaffiġa tidher int.
Kristu hekk għamel. Kull darba li nafġuha jiena u int jidher quddiem id-demonju jfakru li hemm id-dem tiegħu jipproteġik. Kull jum għal 77,000 darba. Ma jaqafx. Jitolbok flus, le. U avukat tajjeb, żgur. Għax il-kawża tiegħek ġej merbuħa, dek aqas biss għamel tawġa merbuħa. Sissa f'Malta m'hawnx bħalu dak l-avukat. U l-unika ħaġa li għażel jagħmel sab ċavetta. Ħarsu lejh is-salib, is-salib huwa forma ta' muftiħ. Dak il-ħin Ġesu fetaħ il-muftiħ u ħareġ il-karti tiegħek. Ħareġ il-lista tal-iżbalji tiegħi l-ewwel wieħed li minn hawn sal-bib ma tisaħħiex. Għax kuljum nisbalja. Mela le, mhux ovvja jew. Tgħid mhux għax jagħtaw fuq jien perfett jew. Asqat, u qatt min ħankun. U skużawni jaħwa xin nisbalja. Skużawni. U jekk xi darba tarawni nagħmel xi ħaġa ħażina, korreġuni. Għax jien bħalkom. M'għandi xejn iżjed. Taf x'għandi? Responsabbiltà llum għax jagħtaw fuq qed inwassal il-messaġġ. Il-kelma li l-mulej għażel ipoġġi fuq qalbi. La qabel poġġiha fuq qalbi qalli din għalik. Kull kelma li inti twassal minn hawn hija għalik. Inħobb insemmija f'kull messaġġ, kull kelma li nagħti hija għalija. Biex fija ma tleb ebda tip ta' kburija. Imma niftakar li jien ukoll għandi bżonn. Is-servjent ukoll għandu bżonn il-sidu. Inħin kollu. Il-mulej tħabbilx rasek xin jiġi l-moment li jfaħrek, ħajfaħrek hu. Tox tistenna li jfaħrek il-bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar jaf klim il-bniedem ikun klim fieraħ. Klim li biex jidher tajjeb quddiemek. Biex tgħid jida kemm iħobbni. Imma l-imħabba ma tarajiex għax jiġi jgħidlek proset. L-imħabba ta' fejn tarawha l-aħwa. Li meta inti żbaljajt, dan il-brother baqa' jiġi jħabbatlek il-bieb u jgħidlek inħobbok l-Aziz. Imxi ħammorru ħanisimgħu il-kelma flimkien, tiqafx. Ejja ħammorru, ejja ħankomplu. Ġesu ma waqafx, ejja ħankomplu. Waqat le darbit bis-salib, reġa' qam u kompla jimxi. Ma waqafx, imxi. Tħabbilx rasek, issa nissalbu hemm din, tħabbilx moħħok naslu. Imint min tħosseb da pis iżjed. Għax hu ħadu għalik. Għallek ejja għandi u jien noħodulek dak il-pis. Ġesu għadu jservi sal-lum, għadu joħodlok il-pis tiegħek sal-lum. Avolja taf li les li jtik kollox. Xorta tiddubita fih. Xorta tinsa kif isservih. Għalfej. Għalfejn inħallu l-dak is-serb jiġi u jifret u jifarrak. Tinsewx daħak b'Adam u Eva. Kellhom kollox. Perfezzjoni assoluta. Ħażen ma kienx hemm. Daħak bihom. Kelma li deret tajba. U hekk jitħak bik. Jekk int ma tkunx dak is-servjent tajjeb. Meta jiġi fuqek u jgħidlek kelma kontra ħuk jew oħtok, kontra l-om u l-missier spiritwali tiegħek. Tidher tajba. U dak il-ħin jaf tinżillek għasel għax xi ġurnata qabel il-pastor kien għaduk f'ċempillek u ħatfek. Veru, sewwet tgħid, brother ta'. Imma nsejt kemm il-pastor kienu ilhom jieħdu paċenzja bik. Ta' kemm għattew trab fuqek. Ħuk l-Aziz li jiġi miegħek il-Knisja. Ta' kemm il-darba għaddalik u ħa paċenzja bik insejtu dan issa. Dan kullu għax darba qabżitlu u ħatfek. Għax ikkoreġik. Għax kienet iservi lil dan Alla. Kienet jagħmel dak li tgħidlu l-Iskrittura, wissi lil ħuk. Toħdux bi kbira li tiġu mwissi jaħwa. Ġesu kemm il-darba wissa lill-apostli. ċanfarhom. Darba minnhom Pietru ta' bniedem naqażatat li hu. Mar fuq Ġesu qallu, u minn da Ġwanni x'ħat għamel? Kien jaf li Ġesu lil Ġwanni kien iħobbu. Għax Ġwanni kien żagħżugħ ġenwin. Baqa' ħdeħ mas-salib ma telqux.
Saqsih Petru, għallu minn da x'ħat għamel, da ħajqot jaħbat miegħi. Għallu x'ħat għamel. Vera, ta' ħareġ fin-nofs soħt. Hekk tgħid li Fabien meta jkun ħadd jaħbad ċaħad magħha ħareġ fin-nofs. X'għamel? Pietru saqsa lil Ġesu, u minn da x'ħat għamel? X'inhu affarih? X'inhu affarih x'ħajamel minn Ġwanni? Inti x'jinteressak x'sa jagħmel b'ħuk jew boħtok? X'jinteressak x'sa jagħmel b'ġeżriet? Inti jinteressak x'ħajamel bik? Int lest li tiftaħ il-bib tiegħek biex kif jgħidlek għamel hekk tgħidlu yes and amen? Huk għamilha, jekk huk għamilha tgħir xalih. Imma ħobbu iżjed. U għidlu brother, ejna ħanamel bħalma mill-tint. Ħanasal jien ukoll, ejja naqbdu katina waħda ħwa. Ħarsu lejn is-siġġiet il-vojta u ddikjarawhom mimlijin. Iddikjarawhom bil-familjari tagħkom, bl-aħwa tagħkom, bit-tfal, biż-żgħażagħ. Mhux tgħid jara kemm telquni xi dwejja, mhux ħaniqbammu. Ej iżjed! Taf għal xiex? Għax dak li kien jieħu dak li telaq ħadd tieħdu int. Nanti jekk kienet tgħidli. Għax jien nħobb ħafna żabbuġ mimli. Efimni. Kont nagħmel naqadnu pek, kont nisraq xi tnej. U nanna kienet tgħidli ismani, ħallihom hemm fil-friġġ, toħx tikxifhom għax jaħduhom lok. U hekk tikolhom koll int. U kont nabdi għanna kif kont narhom sejn jiftħu l-friġġ. Ħanti kien. Tajx kemm kont inservi. Et taraha, dejjem kont nobdi għal-kelma jien. Speċjalment fejn jidħol l-ikel. Mux vera jew, mux tajjeb ukoll l-ikel. Eżempju jkun l-ikel bħalma tagħmel il-mara tiegħi, diffiċli tgħidlu le. Ifhimni. Mux is-servini tkun qiegħda wkoll. Iġġib li l-platt fuq il-mejda. Xi kultant ikollha timsaħ li wiċċi għax inkun blajt li kellisni inni ma nikol żmien. U l-mulek jagħmel lilna ħwa ta' kultant jiġi jimsħinna wiċċna. Illa li xi kultant jiġi perjodu fejn inti l-kelma talla tkun qed tiblaħħa, tkun qed tikolha, tkun kważi weħlitlek, imma f'daqqa waħda tibda tiehem toma morra. Għax f'daqqa waħda din l-iskrittura, din l-istess kelma nikżitek. F'daqqa waħda ħjer inħallija fuq l-iskaffa, daqshekk mort najjarhom in-nies issa ma jaqrawix. Jew dak iċ-chapter dik il-page teħel mal-oħra, biża'. Għaliex? Illa għaliex ma tkunx lest biex isservi fil-parti li jmiss. Trid tkompli tikber. Trid tkompli sservi u milja ruħek. Żomm mill-Alla l-ewwel. U kull ministeru li inti tagħmel, irringrazzja lil Mulej kull jum għalih. Mhux faċli aħwa li sservi ġo ministeru. Serħu raskom, mhuwiex faċli. Illa għaliex kull ministeru fih l-isfidi tiegħu. Daw l-aħħar xhur kont qed nagħmlu l-kors fejn bdejna nitalmu iktar fuq il-medja. U għalkemm konna nafu ħafna mill-affarijiet, imma dejjem tallimna iżjed. Enna l-xulxin ninaqdu iżjed. Għaliex? Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar f'kull ministeru li tkun, Alla jkompli jaqdek mal-aħwa. Aħna nafu li laqda d-demonju ma jaħmilix. Għalhekk jerġa' jienu da m'għandniex għaqda. Għalhekk jerġa' jiġi biex jifred. Biex dik l-istess għaqda titkisser. U x'jibda jiġri? Wieħed jibda jaħdem għal rasu. Min jaqdef lem, min jaqdef law, min jiġbed ħabel lem, min jiġbed ħabel law. U fl-aħħar x'jiġri? Issib iż-żbiba ras. U jekk ma jkollok snienek tajbin, titkisser. Palma ħafna ġralhom, tkissru. U ħabba fek jitkissru l-ġenituri spiritwali tagħna. Għax wara li jkunu rabbewk, għalmuk, ħabbewk u taw ħajjithom. Ħin minn ħajjithom għalik. Inti dak il-ħin ġibtu zero. U mhuwiex fair.
Mhuwiex fer. Illa għaliex kull ħin ta' kull persuna huwa prezzjuż. Huwa prezzjuż mhux għax hu għandu x'jagħmel. Għax fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol tal-mulej jiġi l-ewwel. Imma kulħadd ikollu bżonn il-ħin tiegħu mal-mulej. Flok għamlu miegħek dak il-ħin se taqattaw mal-mulej u kien jikber iżjed. Għax kien ikompli qatta l-ħin fil-preżenza mal-arus tiegħu. Ġesu bħalissa qiegħed bħalma kont jien qed nistenna lil mara tiegħi ġejja dik nhar ta' żwieġ. Ix ħirrajta f'qalbi ferħet. Hekk hija Ġesu bħalissa. Jistenna l-arusa tiegħu ġejja. Ġejja l-arusa tiegħu. Jew ix-xufier li kienet iwassalaha panċer. Inti dak ix-xufier. Kont taf li n-xufier. Għax suppost wassal ħafna oħrajn għal għandu. M'intix Bolt, m'intix Walt. Mint soldat. Li kull fejn tgħaddi il-preżenza t'Alla tkun mixja miegħek. Kull fejn tmur int bħala servjent wassal l-istess glorja li kien iwassal hu. Kull fejn tmur l-atmosfera tinbidel. Mhux għax int tajjeb għax hu tajjeb. Jekk dan għadu ma bidix isir, ara fejn int għadek ma bdejtx isservi. Ara int fejn għadek ma xelx l-switch tad-dawl tiegħek. Kulħadd jista' jagħmel xogħol differenti. U ta' kulħadd ix-xogħol hu sabiħ. Għax Alla għamlek uniku. Bil-mod tiegħek inti uniku. Issa intix fuq il-pulptu, intix fuq is-siġġu, intix tagħmel it-translation, intix tagħmel il-kafe, inti uniku. U għal Alla prezzjuż. Waħda mill-affarijiet li jien nista' ngħid nista' nkompli ħajti hija dik għax naf li jien prezzjuż għal Alla. U jekk ma nagħmlux jien xogħli, min ħajamlu? U hemm ħafna nies issa jagħmluh, le. Jekk Alla għażel lilek, kif issa jagħmlu hu? Orra, tgħid li forsi inti tista' taħslu t-toilet ukoll mela ma nistax nagħmlu jekk hemm bżonn mela le. Kien hemm żmien fejn ħsiltu mela għaliex le. Mhux xorta. Mhux inservi r-rit ukoll. Ejja morru Filippin 2 aħwa. Filippin 2 minn vers 1 sa 10. Jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu. Mela Alla x-xirka hi importanti. Għalhekk huwa importanti l-fellowship. Għax hawn ikun hawn ix-xirka. Fejn wieħed jew tnejn ikunu f'ismi, jien inkun f'nofshom. Jekk hemm xi ħniena u modrija, trid tħenn, tittader, tittifhem. Ftakar aħna maħniex l-istess. Kulħadd għandu l-karattru tiegħu. Għaw min taqbiżlu malajra, għaw min hu kalm, għaw min jiċċassa. Daqshekk, kulħadd għandu l-karattru tiegħu. Għaw min ġieli jgħidlek kelma waħda u l-kelma waħda li jkun qallek tkun tfislet 10 oħra u tirrealizza li kellek bżonn il-Kristu aktar minn qatt qabel. Ma jfissirx għax ma jitkellimx dak il-bniedem ma jservix l-Alla. Kunu fema waħda. X'inhi l-fema tagħna aħwa? Ġesu Kristu s-situ Salvatur ta' ħajjitna. Mingħajru maħna xejn. U biss l-uniku triq ta' salvazzjoni. Iqaf ħares lejn il-bniedem, ħares leħ.
dak li qallek biex tagħmel taħlix ħin u għamlu. Il-ħin qed jafas. Ma tafx għadu x'ħateqpa' ħaj. Ma tafx il-lejla kif toħroġ minn dak il-bib u x'ħateqpa' ħaj. Ħafna ħarġu mid-dar u ma daħlux. Nispera li huma nsertawx can't fright human. Fil-każ tagħhom spirit, fl-infern. Għax ma kienux jafu lil Ġesu. Kien minn għalihom li jafuha għax jafu li xi darba twilet. Jafu li xi darba miet. Jafu li xi darba qamm il-mewt. Imma qed jinsew li kull darba li qed jidgħu b'Alla u joffendu l-Alla u jidgħu met jagħmlu xejn differenti minn satanist. Jaħfillu Alla u żgur. Jekk jindem. Għaliex? Illa li il-missier ma jabbanduna qatt lill-uliedu. U milux kont qed nara klip fej kien hemm merħlanaċ u kien hemm raj. U daw imorru ħafna nies jaraw il-farm tiegħu illa li huwa antik. U waħda mill-chores li tihom jagħmlu huma jgħajtu lin-naċ tiegħu biex jallimhom għax hu Kristjan kif in-naċ jisimgħu leħen ir-raj tagħhom. U kienu 5 li bdew jgħajtu. Min beda jisaffar, min beda jipprova jgħid l-ismijiet, min beda sejmew jipprova jgħidilhom in-naċ imma n-naċ. Waħda jtitlu lura ma kompletti koll il-ħaxix. Ġifieri. Imma fhim minnhom għallhom issa isktu. Għallhom ħanajtilhom jien. Kif għajtilhom? Kollha kemm huma bdew mixjin leħ. Alla juża n-natura biex tallimna li meta l-poplu tiegħu jisma' leħnu jersaq leħ. U r-raj iservi lil daw in-naċ. Ir-raj iservi n-naċ kif? Jipproteġihom mill-pup. Itihom protezzjoni. Xi jieklu, xi xorbu. Qed iservihom. L-istess mod Alla l-missier. Itina l-ikel. Itina x'nixorbu. Tana l-mejda tiegħu. Kelmtu. In-nifs tiegħu. Ħin għalik. Kemm il-darba staqsi lil ħadd ieħor tgħidlu kemm ilek ma tini naqaħin. L-Alla dal-kliem qatt ma tista' tgħidulu. Huwa pjuttost li jgħidu lilek. Tini ftit ħin. Iqfu u ma tifilħux tisru sija waħda miegħi. Dan kien kliem Ġesu mal-Apostli. Sa ftit ħin qabel kienu qegħdin jieklu flimkien fuq il-mejda. Imma fil-mument li hu kellu bżonn Ġesu talabhom ma tifilħux mqar waħda biss. Biss. Kemm kienet tiswa kieku dik is-sija? Jaf ma kienux jiġġarfu kif iġġarfu. Darba minnhom kien hemm mara. U din il-mara prattikament kienet talla. U ħafna kienu jiġġudikawha. Ħafna kienu jgħidu kontra tagħha. U jaħduha kontrija. Imma hi kienet tidħol għand il-mulej u l-mulej jibirika. U ħafna kienu jgħiru għalija. Kif jista' jkun? Ma tidirx li qed tagħmel hekk, kif jista' jkun? Inti ma tkunx taf l-intimità ta' ġewwa ta' dak il-persuna. X'ikun qed jagħmel, kif ikun qed jaqdi, kif ikun qed jagħti lill-Alla. Forsi dik il-persuna ma setgħetx titkellem. Ma setgħetx turi l-emozzjonijiet tagħha. Kien hemm bżonn teqpa' sikta biex l-affarijiet jibqgħu aħjar. Baqgħet isservi lill-mulej fil-skiet tagħha. U għall-mulej fis-skiet tiegħek ifisser ħafna lih. M'hemmx għalfejn xejjer il-bnadar ta' jien nagħmel hekk jew jien nagħmel hekk. Le. Imma dak li qed tagħmel fis-skiet il-mulej jġibu fil-beraħ billi jonorak.
L-importanti li ma ċedix. Teħduwix lajt li aħwa. Li aħna nkomplu nikbru kull jum fil-kelma. Għaxaw min, bħal medna fil-bidu, m'għandux ċans jismaħħa. Għax għadhom qed jissiltu għal ħajjithom biex jaraw id-dawl ta' għada. Tagħmlu xejn pika u partit. Anqas għal ftaħir fieraħ. Imma kunu umli. U kull wieħed minnkom iqis il-ieħor aħjar minnu. Aħna nieħdu ħsieb iż-żgħażagħ. Inservu bil-intuhom il-kelma. Inservu bil-intuhom il-ħin tagħna. Għaliex? Għax irriduhom aħjar minna. Biex dak li għaddejna minnu aħna ma jgħaddux minnhom huma. Biex ikunu l-armata ta' għada. Faċli? Imma possibbli. Għax Alla huwa akbar minni. Alla jgħid qabli. L-anġli qegħdin qabilna. L-anġli qed iwittu triq qabilna. U għalkemm tidher imħarbta, xorta rrid ngħaddi mid-dejqa. Għax il-wiesa kifra. Faċli tgħaddi minna, imma kifra. Għax xi ħataqa' fiha mhux ħassib għajnuna. Imma fi triq id-dejqa żgur ħassib l-għajnuna. Għax ħassib ħajt ma fejn isserraħ. Ħassib il-blat. U l-blata minnu? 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 Fapixi li l-kotim bat. Minnu? Ekk aħjar. Ekk aħjar. ħadmu l-kotim bat stajbin. Nerġaw nixxu minnhom daw. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu. Imma li jaqbel lil ħaddieħor. Kemm il-darba għamilta di? L-ewwel ma għamilt fittix x'jaqbel lil ħaddieħor flok x'jaqbel lilek. Ħadna kif semmejnija ta' dik il-mara. L-ewwel rat x'jaqbel u mbagħad għamlet li jaqbel lilha. Aħsbu bħalma kien jaħseb Ġesu. Kemm il-darba għamilta di int u jien? Qabel ma ffixta? Kieku Ġesu x'i jagħmel? Kieku Ġesu jmur ikellmu lil dak. Għax xi darba meta konna l-iskola kien jibbuljani. Kien imur ikellmu kieku Ġesu? Tippruvax tistenni ħetik l-answer għax tafu waħdek. Mur. Dak il-bniedem għadek ma tafx għamel ta' dak għadu kif qatel 4 min nies. Ġesu kieku x'i jagħmel? Imur ikellmu. Meta qata' widnejn is-soldat Ġesu x'għamel? Poġġielu posta. Mela din mistoqsija importanti fl-aħħar mill-aħħar il-kelma tal-Alla stess tgħidlek. Aħsbu bħalma kien jaħseb Ġesu. Mela f'kull sitwazzjoni li tkun saqsi lilek innifsek kieku Ġesu x'i jagħmel? L-ewwel ħaġa li ħajjgħidlek żgur, ftakar, fakkar lil għadu x'hemm miktub. Bħalma għamelu fid-deżert. Għax hemm miktub. U kull darba li fakkru d-demonju kellu jitlaq. Għax tilef il-battalja. U hekk ħadd jiġri lilek. Għax dak li għamilt jien intom tagħmlu aktar minnu. Qed jgħidlek hu stess. Int ħad tagħmel iżjed. Taf li inti għandek l-Ispiritu Santu miegħek? Taf li inti għandek dik l-istess qawwa li qajmet lil Ġesu mill-mewt tgħix ġo fik? Taf li dik l-istess splużjoni tgħix ġo fik? Taf li kull darba li titkellem fuq Ġesu dik qed tisplodi fik? Kif tista' toqgħod sieket jekk inti taf il-sidek? Kif inti tista' toqgħod sieket meta taf min xi xadda u inti qed tisma' min waqdru jiċċanfru jipprova jagħmilha tal-ħira u malla u int ħalek magħluq? Kif tista'? L-istess esplużjoni li kien hemm fil-qabar tgħix ġo fik. L-istess dawl. L-istess esplużjoni li kien hemm fil-qabar tgħix ġo fik. Kif tista' toqgħod sieket jekk inti taf il-sidek? Kif inti tista' toqgħod sieket meta taf min xi xadda u inti qed tisma' min waqdru jiċċanfru jipprova jagħmilha tal-ħira u malla u int ħalek magħluq? Kif tista'? L-istess splużjoni li kien hemm fil-qabar tgħix ġo fik.
Liema dlam ħajżomm mill-Alla? Liema qawwa? Liema mart? Liema mewt? Rebħitlu l-mewt? Le! U hekk mhux ħaterbaħ lilek. Servi lil dan Alla. Ftakar x'unur għandek li inti tista' servi lil dan Alla hekk kbir fejn inti qasbis kien jistħollok kellek tkun skjaf. Minflok qed isservi bħala wild. Qed isservi xi ħaġa importanti iktar minn ħajtu. X'tippretendi iżjed minn hekk? Xi trid iżjed? Għadek qed taraħ ikraħ bħalma kont naraħ jien? Għax tfal imutu kuljum? Għax mietet in-nanna? Mhux xorta, mhux hu kattiv, għandu kollox. Kollox li jrid għandu. Għalfejn ma jsowwihomx dal-ħsarat. Kemm kont baħnan. Suppost jien kont qed insowwihom daw. Għax jiena dak il-melħ li suppost baqa' fuq l-art. Jien suppost dik il-pedina li baqa'. Mijiet jaqgħu ma' ġembek u inti tiqpa' dritt. Għalhekk tkun sod fil-bażi miegħu. Għalhekk jgħidlek tibnix fuq ir-ramel għax ir-ramel mal-mewġ jitkaxkar. Imma x'in il-baħar jaħbad mal-blat, il-baħar imur lura. Jiteżżes il-blat mad-daqqa, jitċaqlaq. Ġieli waqgħet xi blata, mela ma waqgħetx. Ma Ġesu Kristu ma jaqax. Sib li vers wieħed fejn Sidi Ġesu Kristu waqa'. Wieħed. Imkien. Fl-ar ħin baqa' sod. Fl-ar ħin. Kellu jieqpa' siket x'illedewwa għajtu kontriħ. L-istess nies li hu fejjaq. L-istess nies li hu serva. Biċċid minnhom jaf kienu nies li hu stess qajjimhom mill-mewt. Ħellishom mill-infern. Għax tom ċans ieħor. Imma xorta għajtu salbu. Aħna hekk ħanajtu llum. Salbu. Jew ħatejdlu sallab il-passat tiegħi mulej. Għax jien illum irxuxtajt miegħek. Ħanibda ħajja ġdida. ħanejx għalik, ħanservi fis-saltna tiegħek biex is-saltna tiegħek timxi minn glorja għal glorja. Mhux għax tajjeb jien, imma għax tajjeb int. U li għad kellu n-natura talla. Ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Ma fitxux dan. Iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa natura tal-sir sar jixbaħ lill-bnedmin. Illa għaliex il-bnedmin huma l-sira tagħhom infushom. Tal-jien. Għalhekk hu mhux jien. U der minn barra bħala bniedem. Iċċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt. Anzi, sal-mewt tas-salib. Min ħobb jaqra fuq ir-Romani jiskopri kemm ir-Romani kienu ħorox fil-pini tagħhom. Ma kellhomx ħniena. Pjuttost kienu jkunu nies li għadhom kif għamlu xi rabja tajba biex ikollhom għal xi isawtuk biex jiżvugaw miegħek. U waħda mill-ar ħruxiji li tissemma fil-kotba kollha tar-Rumani il-mewt tas-salib. U dan biex suppost jagħtu eżempju bik biex inti darb'oħra ħaddieħor ma jiżbaljax. X'eżempju tagħna Ġesu? Kemm id-dnub ma jistgħux inħalluh jgħix u jirrenja fina. Għax ħabba fih dak id-dnub u ħallas prezz enormi. Kbir. Demmu kollu sal-inqas qatra. Ma kien baqa' xejn minn dak il-ġmiel ta' bniedem, minn dak il-ġuvni ta' 33 sena.
li seta' jgawdi u jieħu pjaċir. Seta' jkun skjaf ta' dnub bħalma ħafna huma tax-xorb, sigaretti, zina, droga. Da dawk lest li tkun skjaf. Ma tistax. U jekk jgħid fihom, illum int fiċ-ċans li tagħmilhom stop. Għax Alla jaf qalbek. Jekk vera inti fil-profond ta' qalbek tixtieq tieqaf, illum tieqaf. Faċli? Għalik waħdek le. Imma bl-Ispirtu Santu f'qalbek iva. Illa li huwa hu li jiġi u jkun id-dekoratur ta' qalbek li jnaddaf u jqaċċad dik il-moffa li tifgak sal-mewt. Għalhekk Alla llieħ fis-smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex l-isem ta' Ġesu fis-sema u fl-art, fl-art il-ħlejjaq kollha jinżlu arkub tejhom u kull irsien jisqar Ġesu u l-mulej. Men. Kulħadd ħajjistqar li Ġesu u l-mulej. Anka l-ateu li jiġi b'ħafna xjenza li ma teżistix. Bi provi li ma jeżistux u li ma jagħmlu sens. U aħna f'10 minuti għandek il-prova tal-kreazzjoni kollha. X'jonqsok? Xi trid iżjed? X'ċavett oħra jonqsok? Morru Romani 12 vers 6. U din hija għalina Knisja. Ħalli ma naħsbux li dak li qed jien kien biss kliem fieraħ tiegħi. Manka l-Iskrittura stess tgħidulek. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna. Jekk għandna don tal-profesija ħanħadmuh skont il-qis tal-fidi. Jekk għandna don tal-ministeru di għamlu importanti highlighter. Ħanservu. Min għandu t-ton ta' talim ħajallem. Min għandu t-ton ta' tħeġġiġ ħajħeġġeġ. Min id-don ta' tqassim ħajqassam bideħ miftuħa. Min għandu l-autorità fuq l-oħrajn ħajmexxi. Min Alla taħdik l-autorità biex imexxi ħalli lilu jmexxi. Tipprovax tindaħal int. Ħalli lilu jmexxi. Għax Alla jaf x'qed jagħmel. Meta Alla għażel lilu ma kienx binas. Ma ħax wrong number. Linja diretta għandu. M'għandux low reception. Kien jaf x'qed jagħmel. Bħalma kien jaf x'qed jagħmel meta għażel l-12. Darba kien hemm Mateo qal inti temmem Ġesu li kien daqshekk iblaħ jitfal Ġuda miegħu. Qed inti taħseb li Ġesu kien daqshekk iblaħ li jisma' lilek qed tajru iblaħ u jmut għalik. Qed kien iblaħ ta'. Qed għax għalija miet. Qed meta jien kont għadni fid-dlam. Kien jaf li jien ħaniżbalja u xorta tani l-opportunità. U bħalma jagħti għalili, jagħti għalilek u l-kull min qed jara u jisma' dal-messaġġ. Biex inti tersaq leħ u tagħtih ħajtek. Għamilt x'għamilt l-iżbal tiegħek huwa kbir huwa xejn ikbar minn dak li jagħmel ħadd ieħor. Inti qed taraħ kbira x'int għamiltu. Imma l-Alla dak l-iżbal once li inti l-qalb tiġi b'qalb ta' tfulija. Alla mhux talli jinsieħ, imma talli jkabrek
u bih dejn il-ħaddieħor. Min id-don tal-opri tal-ħnina ħajjamel dan bil-ferħ. Mela meta tiġi biex isservi aħwa, servi bil-ferħ. Service with a smile. Anka meta tiġi korreġut, serve with a smile. Għax taf xi fisser? Li l-missier iħobbok jekk tiġi korreġut. Minu dak li blaħ li ħajkorreġik jekk ma jridekx aħjar minnu? Minu? Jisa qed tgħid għandek learner tal-karozza, qed titgħallem il-karozza jħallik tibla l-bankina, jħallik tibla l-arbli, apparti x'tkissirlu l-karozza. Imma minu dak li blaħ? Mhux għax iridek tajjeb, mhux għax iridek titgħallem u tkun sejf u s-suq sejf għalik u għal ħaddieħor. Għalhekk il-kelma hija sabiħa aħwa. Għax m'hemmx parti minna li ma taqqatx waħda mal-oħra. Il-Testament l-Antik jaqqat mal-ġdid u l-ġdid ikompli jfakkarna kemm fit-Testament l-Antik saru affarijiet biex aħna nitalmu u nissaħħu minnhom. Fil-momenti fejn ma nibdewx naraw il-Alla jaħdem. Tkunx bħal in-nies li ħarġu mill-Eġittu li qabdu kull ma kellhom u tawhom biex kreaw stat oħra. Tkunx bħalhom. Ma jfissirx li forsi għax qed tiġi hawn u inti tħoss xejn. Milux għamel messaġġ fuq il-pastor, fuq il-ħass. Għax tistenna l-ħass? Jien ma ħobbux. U fuq hekk mhux ħanħobbu iżjed. Ħalli ma noqgħodx inħoss. Nieħu t-tadam. Eżatt, fiha s-sustanza. Tqawwilek id-demm. U aħna x'liema demm irridu nfakru fina? Id-demm ta' Ġesu. Mela allura ħu t-tadam ma tieħux il-ħassa. Il-ħassa ħalli għall-kanal ħajoqgħod janni. Veru, nkella ma jannix jekk ma teħx il-ħassa miskin. Namlu hekk Dominik nibdew intuk ħassat kant iżjed. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej għal-ħuna. Dominik by the way, aħwa grazzi mulej għalih għaliex huwa wieħed mill-aħwa li ningrazzja l-mulej għalih li nies huwa ħija fil-mulej u ta' kull darba li jservi u kull kantant ieħor, imma nsertajt qabad miegħu allura semmejt lilu. Tajjeb. U nirringrazzja l-mulej għalikom kollha aħwa li minnaw fuq narakom barka għalija. Barka għalija mhux għax poġġejtu bil-qiegħda biex tisimgħu lili. Imma x'kontu lesti li tirċievu dak li l-mulej kien lest li jagħti llum. Inħobbkom aħwa u ma rrid il-ħadd minkom imur lura fid-dinja. Ħadd, please, tmorrux. Eqpaw għaw, eqpaw sodi. Iż-żmien jgħaddi u l-ħin jgħaddi. It-toqol ħajjiġi u ħajkisrek. Ma jimpurtax, eqpaw. Aħjar tqil għaw mill-li tqil hemm barra. Għax hawn xi ħin ħatinħeles u tiġi liberu. Hemm barra le. Jekk inti ġejt miżruħ fuq dak is-siġġu, jekk jista' jkun ikteb ismek wara li jiqbem, toħroġ minn dak l-eruq li Alla tefak fih. Għax f'xi ħin fil-bidu ħatidher li qed tifjorixxi. Mal-ħin ħatinxef. Rajt ħafna ħwa jitilqu. Ma kienx faċli jiġu lura ħwa. U f'isem Ġesu Kristu jien ma nagħmilix u intom ma tagħmluhiex. L-għadu m'għandu ebda awtorità fuqkom, fuq ħadd minnkom. Tħalluhx jintimidakom billi jipprova jwaqqa kaċċajt, billi jipprova jġelek tħossok zero. B'daqshekk billi nkun zero aħjar ħalli l-mulej jollini. Ħalli nkun lest nirċievi u nieħu
dak li għandu l-estalija. Battalni mulej u mlini int. Ħallin nkun il-mera tiegħek. Mera waħda li turi lil sidi, mhux lili, biex kull min jara lili jgħid li fik hemm xi ħaġa differenti. X'inhi? Dak hu Ġesu. Dak hu Ġesu li jien inħobb. Li kull ħaġa li jien stajt żammejta dlam u dawwara f'dawl. U kull sitwazzjoni illum il-ġurnata hija barka għalija. Nixtieq ngħid grazzi wkoll lill-pastors tiegħi fejn ikkoreġewni, fejn wissewni. Illa għaliex li kieku dan m'għamluhx, jien ma stajtx inkompli nikber. U nixtieq li iwa ntuhom ċabċipa tnej li huma. U ħudu l-opportunità għattaw ħin mal-mulejn. U batulhom messaġġ ta' kuraġġ. Inti li ġenitur meta ibnek itikkelma tal-kuraġġ tħossok ferħan. U hekk ħajħossuhom huma kull darba li nibatulhom aħna. Ibatu b'sinċerità. U ftakar li meta inti tisservi, Alla ħajservi lilek. Titlifix dik. U jekk inti llum taf li għadek ma bdejtx isservi, llum huwa ċans tiegħek li tagħlaq il-bib l-antik u tħalli l-Alla jiftaħ il-ġdid. Ara fejn inti tista' tagħti semek. Ibda l-ewwel billi ssib ħuk jew oħtok li inti ma tafx. U għejdlu nħobbok l-Aziz. Tkun bdejt l-ewwel mezz ta' serv li tista' tagħmel. Tħallix għada, tħallix jasal is-sibt li jmiss, il-ħadd li jmiss, illum kif jagħtaw. Ħalli dawk l-aħwa li għandhom bżonn dik it-tannieqa minn għandek, mhux minnek tkun ġejja, imma mill-missier. Kulħadd jieħu pjaċir b'tannieqa mant il-missier. Anka fid-dinja tieħu pjaċir biha, speċjalment meta jkollok missier li jkun ta' karattru naqra jibes. Jien missieri kellu karattru naqra diffiċli. Kien iħobbni ħafna. Ma tantx kien jannaqni. Żgħir iwa, imma meta kbirt biex nikber nimmatura ma kienx joqgħod jiġi jannaqni ħin kollu bil-mod ta' kif kien jaħsibha hu. Ftit qabel ma miet, xahar qabel, konna flimkien u tlabt miegħu. U wara ftit missieri jannaqni. Llum ilu 4 snin li mar jiltaqa' mal-mulej. Imma b'dik it-tannieqa għeni nifhem ħaġa waħda. Kemm hi sabiħa t-tannieqa tal-missier. X'ħass Ġesu dak li ħin fuq is-salib x'inqallu missier għaliex tlaqtni. Daqshekk kienet jibsa għalih il-missier. La ħalla l-ibnu hemm. Please aħwa, ċedux. Mhux għalija, imma l-Ġesu. Għamel kuraġġ u eqpa' mixi l-qudiem. U jekk żbaljajt indem. Tħabbilx rasek, jekk hemm bżonn nejja u aqbad għajjat, ħallik tgħid u mbagħad x'int lest ngħidlek lest. Żvugajt. Ejja nfaħru l-mulej flimkien. Hekk irridu nkunu ma' xulxin aħwa. Ħaġa waħda, ħsieb wieħed li kollha naslu sa dikinhar li hu reġa' ġej. Minnu lest għal x'inhu ġej. Men. Grazzi Ġesu. Glorja lilek mulej. Għalqu għajnejkom aħwa. U ffukaw fuq il-mulej biss.
tħallu xejn madwarkom itellifkom minn dan il-ftit ħin. Anka inti li għat id-dar. Ħalli il-preżenza tal-mulej tmiss dik il-qalb li xi darba kienet mixawla. Ħallih il-fanal tiegħek jieħu n-nar li għandu bżonn biex jiqpa' jixal. ħares il-qudiem u tħares lura. Ftakar jgħid il-mulej li jien inħobbok. Ibni, binti. Jien ma nitilqek qatt sal-aħħar taż-żmien. Halleluja, kemm hu ħelu kliemek mulej. Nirringrazzjawk mulej. Nirringrazzjawk Mister Qaddis ta' kull wieħed u waħda minna mulej. Ejna Mister Qaddis biex inkunu li quddiemek mulej. Biex inservuk Missier biex naqduk. Biex inkunu dak is-servjent ta' qalb ħelwa mulej. Li x'inniġu quddiemek b'wiċċek minn quddiem tgħidilna well done my faithful servant. Nitolbok għal kull wieħed u waħda mill-aħwa mulej. Biex huma kollha jiqpaw sodi mulej. Ma jċedux Mister Qaddis. Imma jiftakru wara dik il-mewġa mint ġej fuq l-ilma mulej. My lifeguard walks on water. Hallelujah. Grazzi ta' dan il-ħin mulej. Grazzi Ġesu. Grazzi tal-qawwa u l-preżenza tiegħek omnipotenti f'dan il-post mulej. Grazzi mulej li bil-qawwa tiegħek tmiss il-poplu tiegħek mulej. Tmiss il-qlub Mister Qaddis. Tmiss il-qlub ta' dawk li qegħdin fi djarhom mulej. Niddikjaraw fejqan fuq dawk kollha li huma morda u ma setgħux jiġu. F'isem Ġesu Kristu kull mart jitlaq f'isem Ġesu ta' Nażaret. Kull toqol f'isem Ġesu ta' Nażaret itlaq. Nitolbu talba għal min daw kollha li forsi jenqumu bil-wieqfa ħalli ħadd ma jħossu inqas minn ħadd ieħor ma nkunu flimkien ħanamlu kuraġġ il xulxin. Ħalli nitolbu ħalli nġeddu lil nfusna mal-mulej. Anke intom li tinsabu f'djarkom għejdu għamana flimkien ħankunu ħsieb wieħed moħħ wieħed waqda waħda. Mulej Qaddis, niġu quddiemek illum mulej. Użani mulej. Ħallini nkun dak is-servjent għalik mulej. Tħalli xejn minn qalbi tiġi qablek mulej. Imma ħalliha tkun it-triq tiegħek il-ħajja tiegħi mulej. F'isem Ġesu ta' Nażaret. Poġġi fuq dak it-tron ta' qalbi. U tini iktar minnek u inqas minni f'isem Ġesu Kristu. Amen. Inselmulkom aħwa ta' Facebook. Nistedinkom biex għada tattendu u tkomplu tirċievu ma' dak li tiġa ħadtu